Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Il-migrazzjoni u l-ażil, iż-żona Schengen u s-sigurtà interna kienu temi ewlenin diskussi waqt il-laqgħa tal-Kunsill tal-Ministri tal-Intern fi Brussell li għalih attenda l-Ministru Malti għall-Intern u s-Sigurtà Byron Camilleri. Waqt id-diskussjoni dwar il-migrazzjoni u l-ażil, il-Ministru Camilleri enfasizza l-importanza li jiżdiedu l-isforzi biex jiġu evitati t-tluq u l-waslit irregolari billi jiġu indirizzati l-kawżiet fundamentali tal-migrazzjoni f'pajjiżi terzi, jiġu sfaxxati in-networks tal-kuntrabandu u l-pajjiżi ewlenin jiġu provduti bir-riżorsi meħtieġa fejn tidħol is-sorveljanza tal-frontieri. Waqt din il-laqgħa l-Ministru Camilleri ppreżenta l-pożizzjoni konġunta li ġiet maqbula waqt il-laqgħa tal-Med5 li saret f'Malta tul it-tmiem il-ġimgħa li għadda. Fil-laqgħa tal-Kunsill tal-Ministri tal-Intern illum ġewwa Brussell, preżentajt dak li qbilna dwaru l-pajjiżi tal-Med5 fl-aħħar jiem ġewwa pajjiżna. Sostnejt li kollha kemm aħna naqblu ma' politika tal-immigrazzjoni li tkun waħda ġusta u kredibbli. U għaliex jeħtieġ tkun kredibbli, jeħtieġ turi li tipprattika politika ta' immigrazzjoni ġusta kemm ma' dawk li għandhom dritt għall-ażil, però anke ma' dawk li m'għandhomx. Il-Ministru saħaq ukoll fuq il-ħtieġa li jintbagħat messaġġ ċar li l-abuż tas-sistema b'mezzi irregolari ma jsarraf xejn. Anzi ħafna drabi tal-mezzi jirriżultaw f'sitwazzjonijiet li waslu għal telf ta' ħajjiet fil-baħar pa' traġedja li ġrat fil-kosta tal-Kalabrija fl-aħħar jiem. Sostnejt ukoll kif jeħtieġ naħdmu fuq il-prevenzjoni kemm ma' dawk il-pajjiżi illi huma meqjusa ta' l-oriġinu kif ukoll anke ma' pajjiżi ta' transit. Anke bil-għan illi ma jkollniex telf ta' ħajjiet kif sfortunatament għadna kif esperjenzajna matul l-aħħar jiem. Il-Ministru enfasizza l-ħtieġa ta' sistema ġusta u appella l-mekkaniżmu ta' solidarjetà permanenti u obbligatorja li taħdem u taf il-pis fuq l-istati membri l-aktar mill-quta. Hawnhekk semma l-importanza ta' sistema ta' ritorn effettiva li tibqa' waħda mill-pilastri ewlenin għall politika ta' migrazzjoni soda u kredibbli. Waqt il-laqgħa ġie diskuss ukoll l-istat ġenerali ta' żona Schengen bil-ħsieb li jkun hemm politika ta' viża aktar robusta. Il-Ministri ddiskutew ukoll il-gwerra fl-Ukrajna b'enfasi fuq aspetti ta' sigurtà.